Għaddew 8 xhur u ma sar xejn mill-pjan illi kellu l-Gvern għall-Air Malta sabiex isir iktar vijabbli. Mhux tal-li hekk tal-il-pjan sfaxxa fix-xejn. Konsegwenza ta' dan kollu l-ħaddiema għadhom ma jafux se jsir minnhom. Dan kien il-messaġġ li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista l-Air Malta Ivan J. Bartolo u mill-kelliem għax-xogħol Ivan Castillo. Ivan Bartolo qal li f'Jannar li għadda l-Ministru Clyde Caruana u l-Kap Eżekuttiv tal-Air Malta ħabbru pjan ta' bidla għall-Air Malta. Pjan li nbena fuq dak li fassal il-Partit Nazzjonalista fl-2012 għall-linja nazzjonali tal-ajru ta' pajjiżna. Dan il-pjan kien jikkonsisti f'7 tibdiliet fosthom li jkun hemm tnaqqis fl-impjiegi, tmiem ta' rotot li ma kunux vijabbli u li l-Air Malta kellha ssir European Network Carrier. Pjan li issa huwa evidenti li ma tfassalx kif suppost. Il-pjan li inħoloq ma kienx inħoloq fejn l-Air Malta għandha bżonn tasal, imma nħoloq fuq l-eżiġenzi li kellha l-Air Malta dakinhar. U dak huwa bad business practice. Inti kull meta trid toħloq pjan, trid toħloq il-pjan fejn trid tasal, abbażi ta' fejn trid tasal u mhux abbażi ta' fejn qiegħed. Huwa ċar li l-pjan propost ma kkunsidrax l-isfidi kollha u r-riski kollha. Huwa ċar li l-stakeholders ma kinux involuti u l-prinċipji fundamentali ta' change management tħallew barra. Ivan Bartolo tefa' dawl fuq diskrepanza li qed tinħoloq fil-pagi hekk kif is-salarji tal-ħaddiema tal-Air Malta huma differenti minn dawk tal-ħaddiema tal-Gvern. Huwa stieden l-Ministru responsabbli minn l-Air Malta biex jgħid jekk il-pjan li tħabbar 8 xhur ilu għadux kredibbli fil-waqt li jgħid f'liema stat wasal. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo qal li l-pjan inizjali tal-Gvern kien li sa 12 ta' Awwissu jkun sar ir-ristrutturar kollu meħtieġ u kulħadd ikun sa postu. Iżda dan kollu sfaxxa fix-xejn hekk kif għalissa dawn il-ħaddiema se jibqgħu impjegati tal-Air Malta. Saħaq li jekk il-Gvern ma jwettaqx fil-prattika dak li jwiegħed ma jistax jistenna li jkun kredibbli. Il-wedi li saru l-ħaddiema illum il-ġurnata u l-inkissru illum il-ġurnata ma tistenniex li l-ħaddiema ikollhom fiduċja illi dak li għadu qed jiġi promess ħajjiġi mwettaq. Wis inqas il-ħaddiema illi ser ikomplu fih dan l-Air Malta kemm għandhom ikollhom fiduċja f'dan il-Gvern illi jkompli jimxi bil-wedi li għamel lilhom ukoll. Ivan Castillo qal li dan kollu qed jitfgħu wkoll dubru dwar kemm l-Unjoni Ewropea se tkun tista' tagħti lil pajjiżna l-State Aid sabiex dawn il-ħaddiema jkunu jistgħu jitħallsu.